Għax fit-tjubita jtajdna dal-imbit li din nofrulek, frotta d-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbuħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li waqt ikollna f'idejna l-ħwejjeġ qaddisa tiegħek l-Ispirtu Santi jumlina bid-dawl tal-fidi li bih kienet imdawla Santa Elisabetta tal-Ungerija fil-ħidma tagħha għat-tixrid tal-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l-fuq niżukar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew Missier ħaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dolodu u f'kull sitwazzjoni irroddulek ħajr bi Kristu Sidna għax fil-qaddisin li kkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-saltna ta' smawiet jixraq infaħru lilek għal provvidenza tal-għaġeb għax bija int terġa' ssejjaħ lill-bniedem għal dusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa stess id-doni li bijhom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja fi Kristu Sidna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċit, ismawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek mill-bej. Fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejjinata biex mir-rajx jibati, ħal ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li xċerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-nubien. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru bil-mat tiegħek mulej nixxandru bil-ferq għamen tiegħek mistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajja għax għoġbok tilħana hawn quddiemek biex ngħaduk. U miċ-ċakontani tolbu l-Ispirtu Santi għadna f'ġisewwijiet li inna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha flimkien mal-Papa Ljun 14, l-Isqof ta' Anton, il-Ministri u l-poplu li jien ksibt għalik. Ftakar fil-qaddej tiegħek Jeremy Fenek li joġbok issa jaħlu għal għandek minn din-dinja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqassam Alla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Santa Elisabetta tal-Ungerija, San George Preka u l-qaddisin kollha
li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla mistier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Fidi inkomplu nitolbu kif jallimna Ġesu. Missierna li jinti fis-smawet, jitqaddes ismek, tiġi sarnatek, ikun li tritin kif is-sema jdefrak. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fid-diġrib iżda rizna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fi tiba tiegħek il-ħnina tiegħek, il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dnubet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slem u l-aqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarruf Alla ma tkunx ta' kundanna lina iżda. Danu Ġesu, danu l-ħaruf Alla li jnaħħi id-dnubet tad-dinja. Ħejnin aħna il-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
niftakru f'ħutna il-mejtin. Għatiju u mulej il-mistreħ ta' dejjem. Jistriħu fil-paċi. Nitolbu. U Alla tista' kollox. Għatina lajnuna permezz ta' din it-qarbina mqazza li għamilna dolodu biex fuq l-eżempju ta' Santa Elisabetta tal-Ungerija bil-qalb u bl-emejl nagħtu xhieda tal-imħabba ta' aħwa u tad-dawl tal-verità. Bi Kristu Sidna. Qabel il-barka li naqdu ma dak kollha li jitolbuna nitolbu għalihom. Intom li din hawnhekk preżenti jew li din issegwuna għandkom żgur xi intenzjoni li toffru lil-mulej permezz tal-Madonna. Għalhekk fidi nitolbu flimkien u ngħidu Tlita Marjet il-Madonna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.